Rachelle Mifsud. Da ir-ritwal ta' kull filgħodu li niġi u l-ewwel wara jkun għadda l-lejl li jkunu qegħdin jistennew biex jieħdu il-kolazzjon tagħhom ta' filgħodu. Panna, aħna ħdu mal-inqumu, daw mal-inasaljen jibdew nibdew ir-rutina, nirranġawlhom il-bedding, nagħmlu l-ilma, dry food u il-wet food. Minnajr annimali ma nejx, inni namel da xogħol anka meta ma kontx l-università, naħseb meta kont għadni żgħira, xi ħaġa fija li fejn nara annimalu x'inhu għat-tus hawn ebda l-kastates, għandi xi ħaġa issa kalamita.